ġabru sara bl-akbar ferħu ħeġġa amoru mimoru sa Betlehem. Emmi ben Allah farna rawhim wilek nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima naduraw. Lillallah min Allah dawl mid-dawl ta' dejjem ġibet ixbejba ta' Nazaret. Dak ta' sewalla sita l-art wis-sema nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima naduraw. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristi it-twilet għalina l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għadna fl-Spiritu Santu kun magħkom il-kol. Għadna fi-żmien tal-miliet għax dan il-jum tal-festa tal-mammonija tiegħu u għalhekk Alla jixtieq u jrid joqgħodna għax għalhekk u s-sadda tiegħu hija fostna jgħidilna Ġesus Krist. U s-sadda tiegħu kif naraw huwa dak it-tagħlim tal-Vanġelu l-Knisja x-Xantina. Iktar ma nemmnu fih, iktar nħossu il-preżenza tagħna. U biex niċċelebraw kif ix-xahdi l-Qudisa narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalbna nitolbu nisqal l-Alla li jista' kollox jiena ħafna ssir il-kliem bil-emin ħallejt birijieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-Mazza Marija dejjem Verġni l-qaddisin kollha u lill-komuti biex titolbu għalija lill-mulejn Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfirna l-bidna u jwassalna għal-ħajja tagħna. Amen. Mulej ħmiena. Kristu ħmiena. Mulej ħmiena. Il-Qudisa bil-nofruha għal Marija u għamalna l-ġus flimkien mal-familja Kassar. Nitolbu. Dawwa qlubna mulej mid-dija tal-glorja tiegħek biex isaħħilna ngħaddu u naqdu bil-ċiġi bil-fors id-ġamijiet tal-dinja u naslu fid-dawl ta' dejjem fis-sema. Bibna Ġesu Kristi Sidna li għandna li jekk jgħixu salta flimkien mal-Spiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, kull ma nitolbu naqilgħuh mingħand Alla, għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li joġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu
u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. Bekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Eżies, mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu. L-ispirti sħarġuhom biex taraw ikunux ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna l-profeti folos li ħarġu fid-dinja. L-ispirtu ta' Alla tarfuh b'dan. Kull spirtu li jistqal li Ġesu Kristu sar bniedem u minn Alla. U kull spirtu li ma jistqalx lil Ġesu mhuwiex minn Alla. Dan hu l-ispirtu tal-Antikrist li intom smajtu li għandu jiġi, anzi minn issa stess ġa qiegħed fid-dinja. Intom ġejjin minn Alla u liedi u ġa elibtuhom għax dak li hemm jammar fikom u akbar minn dak li hemm fid-dinja. Dawk huma mid-dinja, għalhekk jitkellmu skont id-dinja u d-dinja lilhom tagħtihom widen. Aħna iżda ġejjin minn Alla, mela min jara fil-Alla jisma' lilna u min mhuwiex minn Alla ma jagħtinix widen. Min dan narfu li ma hu l-ispirtu tal-verità u li ma hu l-ispirtu tal-gideb. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Il-ġnus natik birtek, il-ġnus natik birtek. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli, ibni int, jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik birtek u tru fl-art bi priża tiegħek. Il-ġnus natik birtek. U issa slaten, ifmu sewwa, twidbu, intom li taħkmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża u bil-roda riġlejh busu. Il-ġnus natik birtek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu xanda l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta Ġesu sama li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nazaret u mar joqgħod Kafarnum, qrib il-baħar, fl-inħawi ta' Zebalon u Neftali, biex hekk iseħħ dak li kien inqal permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Art ta' Zebalon u art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, l-art li hemm il-Ġordan, Galileja tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam radaw l-kbir. Dawk li kienu fl-art u fil-mewt idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda xandar u jgħid: Indmu għax is-Saltna ta' Smawiet waslet. U d-dar il-Galileja kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar il-Vanġelu tas-Saltna, ifejja kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-fama tiegħu xterdet mas-Sirja kollha u bdew iġibulu lil kull min kellu xi jem fuqu. Dawk li kienu jbagħtu b'xi mart jew ġieħ, il-maħkurin mix-xitan, il-morda tal-qamar, il-milfuġrin u kien ifejjaqhom. U bdew imorru warajh folor kbar mill-Galileja, mid-Dekapoli, minn Ġerusalem, mill-Ludija u mill-inħawi lem mill-Ġordan.
Il-kelma tal-mulej. F'dawn iż-ġranet immeditajna, rajna u ftakarna f'dak li Alla fil-pjan mirabilluż tiegħu għamel li hu stess isir bniedem għax li bent Alla sar bniedem u għammar fostna. U l-irdi nisimgħu li s-saltna tal-Alla waslet. X'inhi s-saltna tal-Alla? Is-saltna tal-Alla hi li temmen u taraf li Ġesu u liben mibgħut mill-Missier. Issa aħna kif nafu li Ġesu huwa bin Alla? Permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-profeti, permezz tal-Iskrittura. Għax dak li għamel Ġesu kien dejjem imħabbar, imxandar mill-profeti tal-Antik Testament, kif rajna llum, illi il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Nistaqsi, aħna llum qegħdin fid-dar ta' Ġesu Kristu jew fid-dlam tad-dnub. Il-ħażen jeżisti. It-tentazzjonijiet biex ma nagħmlu fi Kristu huma kbar ukoll. Imma hemm min jemmen bħalna li Ġesu huwa id-dawl li wassalna għas-sens tal-eżistenza tal-Alla. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-verità u d-dawl li Ġesu ġabilna hija din li narfu minn aħna, nafu fejn aħna u nafu fejn sejrin. Għaliex il-ħajja sabiħa meta nkunu fil-dawl u fil-verità. Smajna wkoll fl-ewwel qari li jista' jkun hemm profeti foloz l-Antikrist, imma Ġesu wkoll qalilna illi min jemmen fih u jagħmel ix-xewqa tiegħu jiġifieri li jħobb l-oħrajn qiegħed fil-verità, qiegħed fis-saltna ta' Alla. U għalhekk aħna permezz tal-Knisja, speċjalment waqt il-liturġija, waqt il-predikazzjoni u t-tagħlim tal-Vanġelu, nistgħu narfu kemm verament is-saltna qiegħda fostna. Għaliex smajna li Ġesu kien u għadu ifejja kull tip ta' mart. Mhix mart biss fiżiku, għax il-fejqan li Ġesu għamel fiżikament kien ifisser dejjem dik il-fejqan mill-ħakma tal-ħażen, mill-ħakma tad-dnub, min jgħix fid-dlam. Ġesu għalhekk ġie biex jurina it-triq li twassalna għal-ħajja. U aħna l-insara, speċjalment aħna li ta' kuljum bħali niċċelebraw il-qoddisa, hija don kbir ta' dawl. Mhux dejjem inkunu awer ta' din il-grazzja kbira għax jista' jidħol dik is-soltu mora l-qoddisa u tiġi awtomatikament. Imma rridu nkunu wkoll awer tal-grazzja kbira li Alla jagħmilna. Għaliex meta ħajjitna fis-sabiħ u fid-dbatija ikien hemm id-dawl tal-kelma tal-Alla, ikien hemm ix-xandira tal-Vanġelu, nistgħu ngħixu ħafna aħjar. U kif ngħixu ħafna aħjar? Meta ngħixu fl-imħabba, meta ngħixu f'għaqda bejnietna. Għax Ġesu hekk jallimna, Ġesu hekk jixtieq minna, għax il-bniedem maħluq mill-imħabba tal-Alla biex iħobb. U din hija verità li forsi aħna biss li nsara li narfu li Kristu bħala s-Salvatur tagħna bħala d-dawl veru nistgħu nifhmu din il-grazzja kbira. Allura ġustament Ġesu kien ixandar il-Vanġelu l-imħabba ta' Alla l-Missier kull fejn ikun, kemm bil-kelma u kemm bil-mirakoli. Jalla anki aħna dan id-dawl jasal għandna u nħallu lilna nfusna li nkunu imdawlin mill-imħabba tiegħu. Għax Alla ġe fostna u jrid joqgħod fostna, mhux aħna biss irriduh, aħna rridu nfittxuh bħalma feċċewh kif smajna l-bieraħ ir-remaġi, feċċewh, sabuh u adurawh. U anki aħna
waqt il-qodiesa jiġi fostna, nistgħu narfuh, nistgħu nħobbuh u nsiru ħaġa waħda, speċjalment fit-tqarrib. Ejjew inħallu l-grazzja t'Alla tmiss il-qalb u l-moħħ tagħna biex ngħixu skont ix-xewqa ta' Ġesu. Fil-mamudija tiegħu Ġesu jidher lid-dinja bħala l-Messija ikkonsagrat bl-Ispiritu Santu li din il-festa niċċelebrawha il-ħadd li ġej. U li liben il-maħbub tal-Missier li bagħtu biex joffri ħajtu fidwa għall-kotra. Nitolbuh biex aħna ngħixu fil-konsagrazzjoni li rċivejna meta twelidna mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispiritu Santu. Għalli mamdin ġodda biex jikbru fil-fidi, fil-fedeltà lejn Kristu, profeta, saċerdot u sultan nitolbu. Għal-knejjes insara biex jifmu li wieħed huwa d-don tal-Ispirtu li rċevejna permezz tal-mamudija u bekk jaħdmu għall-għaqda tal-merħla waħda fi Kristu l-mulej nitolbu. Għatfal li jgħixu fl-istituzzjonijiet tal-karità biex isibu l-imħabba l-għoża maħtieġa għall-edukazzjoni tagħhom nitolbu. Għalina li nġbarna f'dan il-santwarju u dawk li nisegwuna permezz tal-mezzi soċjali biex niċċelebraw l-Ewkaristija biex nagħtu widen għall-leħen ta' Kristu fil-kelma tiegħu permezz tal-Knisja nitolbu. Nitolbu d-don tax-xita li l-art tagħna tant għandha bżonn biex tagħtina il-frott maħtieġ għal ħajjitna nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la luce delle stelle che ha portato i re magi per riconoscere il mistero dell'incarnazione che hanno accolto il dono dello Spirito che li ha guidati. Possa anche oggi questo Spirito della luce di Cristo di portarci sempre sulla retta via, specialmente per arrivare alla verità della fede in Cristo Gesù. Preghiamo, nitolbu. Il-res u koll it-tal personali tagħna. Misser Qaddis, ibnek Ġesu, ikkonsagrana bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Għatina nitolbuk li ngħixu bl-impenn id-don ta' wlied adottivi tiegħek li rċivejna f'jum il-mamudija u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija.
tagħna ta' Knisja Malta kollha tiegħu. Il-għamolej daw l-offerti tagħna li bijom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek bil-frott tal-Sajda, inta tina lilek nifsek lill-Ekaristija bi Kristi Sidna. Amen. Il-molej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu għalejk. Użibħa il-molej għalla tagħna. Hekk sewwa u xi. Sewwa u xera ta' sew, u sera dis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb li taġib ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajja. Għaxi illum dawwant iġġuż meta wrejthom fi Kristu il-misteri tas-salvazzjoni u bid-derja ta' ibnek fostna bħala bniedem mill-Mund. Int fejjaqna bis-seħħ ġdid tal-ħajja tiegħu li għandna fid-dar. Għalek maranġu għal-nisim, intendu l-ilmi ta' glorja tiegħek u nejdu la ejta. Għadis, għadis, għadis. Għajalla tal-eżerċi. Solar, hija bil-glorja tiegħek. Sanna fil-għoli tas-nujiet. Jien semmi mulej. Sanna fil-għoli tas-nujiet. Għaddis tas-sewit u lejn il-tilaj ta' kultusija. Għaddes għalek ta' l-offrati bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dar ta' Sidna Ġesu. Li meta kien se jingħadda biex jingħaj xi għal-ħoss, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal. Ħubbu u ħubju il-koordinat għax dan huwa ġisem li jingħata għal. Ekku kol wara riklaħa l-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u għal. Ħubdu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem il-xelli tal-ikru għal-bed kollha għal-maħfa tad-dinja. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dadu il-misteru tal-figli. Nħabħabem tiegħek mulej. Nixrabdu bil-fett il-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna u nagħmlu dan il-tifkira tal-mewt l-għamin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħoff tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajja, għax orbok tiqgħana hawn qudiemek biex nagħmlu. U miċ-ċabultani tollu l-Ispiritu Santi għadna ġisawija, jina li ġisawija ġisawija għal-kabita. Ftakar mulej f'Knisja tiegħek, nxejda maddina kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesk, mal-Isqof San Anton, mal-Ministru l-Kopru li jinksib għalih. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u Emanuela Ġus u l-mejtin tal-familja Kasar. Li jogħġbok is-serħilhom għal għandek minn. Ftakar ukoll daħħulna li raqdu it-tama tal-ħabib. Daħħal quddiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-settler. Ħen għalina wkoll nitolbuk għatililna wkoll il-wil tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġu Azzomalla Marija, San Ġusepp, l-Apostli San Ġofrega u l-Għaddis kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li maħsom il-fawr u l-sekku Ġesu Kristu il-Ġebet. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għandha missieri tista' kollha flimkien mal-Ispiritu Sant u l-ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-kopri nitolbu kif jagħmilna Ġesu. Sirna, jismawit, għaddis ismek, jisatnatek, kunna fil-tritin, fil-sena u-kofrar. Nata kull-jum matina du, għafrena du jitna, għafru minn uħadi għalina, għanna għannix fil-ġri, Aħna
bejn Amen. il-paċi ta' Ġesu kull dejjem Miegħek ukoll. għadu sinna ta' paċi. Il-ġisem u d-dam ta' Kristu dan il-kalġi servi għal-ju u jiswerna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina il-paċi. dan il-ġesu, dan il-ħaruf l-għalla li naħi l-għalla. Ħejjin aħna mistidna għal-ikra tal-ħaruf. Mulek, ma jistgħolix titfal is-safijiet. Nilbis kelma waħda u ruħi tkun infett. Ġisem ta' Kristi għal-Kristu. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi jistri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. U li bentalla sar vita. Gloria al mistero dell'Università Nitolbu. Għatina nitolbu u għalla tista' kollox li ħajjitna titwetta bejja iżjed bis-saħħa tal-mistera għad-disa li ċċelebrajna din l-Ewkaristija. Bi Kristu Siegħ. Amen. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. Iberekkom Alla li tista' kollox. Libet u l-Istituzzjoni. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Nejdu tal-Nabi biex nexxina dejjem fil-żeq tas-salvazzjoni, biċċament dak
Naslat li ġejjin bir-rigali moħbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Betlem twieled Ġesu bambin deb jinġibt mill-iżjed fin. Għaliex inti resedani tas-sema u tal-art. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Ċensjina ser natik sabiex lilek nati ġieħu glorja u foħrija lill-Alla il-ħanin. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin ħafna wara l-kewba mexjin. Jiena mirra ser natik għax ser dbati għal-bnedmin sabiex nilna inti tifdi u terġa' tina slim. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin.